Il-kritika negattiva ta' Simon Busuttil baqgħet tirrenja hekk kif il-ħadd filgħodu baqa' jmaqdar il-kawża li fetaħ il-Prim Ministru flimkien mal-Avukat Ġenerali biex il-qorti tħassar it-trasferimenti kollha li saru b'rabta mal-każ ta' Gaffarena fi Triq Żekka. Fetaħ kawża l-Prim Ministru. U allura rajna din ix-xena jiena ngħidilha tat-teatru tal-assurd. Rajna din ix-xena. Minflok qabel ma' din il-kawża li ġiet infassla mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, Busuttil sejħilha redikola. Assurd! Redikolu! Ma jifilħux jaqgħu aktar aċċajt! X'ħasbu illi n-nies huma stupidi daqshekk illi mhumiex ser jindunaw kemm hija sitwazzjoni redikola. Sitwazzjoni għal kollox redikola. F'diskors li għamel fil-Każin Nazzjonalista taż-Żejtun, Busuttil iddefenda lid-deputati nazzjonalisti li aġixxew b'nuqqas ta' kontabilità politika. Dan billi sejjaħ kritika kontrihom bħala tfih ta' tajn. Fost dawn insibu lil Jason Azzopardi li l-Awditur Ġenerali qal li ma missux indaħal f'każ ta' oti bi pjaċir ta' garax f'Santa Luċija u li skont rapport tal-IAID iffirma espropriazzjoni li minna pajjiżna tilef iktar minn €1,000,000. Ma jinqosx ukoll Claudio Grech li gideb quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, dan dwar laqgħat li kellu ma' George Farrugia, il-protagonista fl-iskandlu taż-żejt. Kemm dawn qed jippruvaw jaqalgħu ħmieġ u tajn imma ma rnexxilhomx iħammġu lill-Partit Nazzjonalista. Jippruvaw kemm jippruvaw, jitfgħu tajn kemm jifilħu, jitfgħu ħmieġ kemm jifilħu, imma ma rnexxilhomx iħammġu lill-Partit Nazzjonalista. Simon Busuttil għamel diskors immirat lejn partitarji nazzjonalisti fejn saħansitra xejjer il-maktur tal-Partit Nazzjonalista. Tatni xi ħaġa li għandha mal-100 sena u nixtieq norilkom. Tatni l-maktur tal-Partit Nazzjonalista. U għalt li nixtieq illi dan il-maktur illi għandu mal-100 sena inżommu jien bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. U jiena wetta illi dan il-maktur jiena se nżommu fl-uffiċċju tiegħi. Jiena wetta illi dan il-maktur sinżommu fil-uffiċċju tiegħi biex naraħ kuljum, biex kuljum nara l-arma li hija t-tarka tan-nazzjonalisti. B'reazzjoni għad-diskors ta' Simon Busuttil, il-Partit Laburista qal li Busuttil wera biċ-ċar li m'għandu l-ebda viżjoni għal pajjiżna u għal oqsma importanti bħal pereżempju l-ekonomija, ix-xogħol, l-enerġija, is-saħħa, id-drittijiet ċivili u oħrajn. Filwaqt li Simon Busuttil interessat biss li joqgħod iħares lejn l-arma tal-Partit Nazzjonalista fl-uffiċċju tiegħu, il-poplu jrid li l-amministrazzjoni tal-pajjiż tibqa' twettaq bidliet pożittivi biex Malta tkompli ssir iktar b'saħħitha, temm jgħid il-Partit Laburista.